Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żar il-Malta Dockers Union fejn kellu ċans jitkellem għal ħaddiema tax-xatt u ra kif ta' kuljum bosta ħaddiema iwettqu xogħol importanti ferm, speċjalment meta tqis li f'Malta 95% tal-importazzjoni tasal bil-baħar. Flimkien ma' Shadow Minister Ivan Castello, l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iddiskuta l-isfidi varji li dawn il-ħaddiema jaffaċċjaw, mod speċjali fil-pandemija fejn dawn l-impjegati kienu frontliners sabiex il-merkanzija tibqa' għaddejja u l-poplu ma jbatix. Huma spjegaw kif għamlu li setgħu sabiex l-isfidi varji li jolqtu l-merkanzija ma jaffettwawx il-kompetittività u fl-aħħar mill-aħħar il-ħaddiema tax-xatt. Spjegaw ukoll kif inhu essenzjali li jżommu ma' żminijiet tal-lum, speċjalment minħabba l-fatt li t-teknoloġija dejjem qed tavvanza. F'kummenti li tal-Net News Ryan Fava, President tal-Malta Dockers Union, sostna li huwa importanti ferm li laqgħat bħal dawn jibqgħu jsiru ta' spiss. Bħala Malta Dockers Union aħna nżommu relazzjoni, ġifieri apparti li nżommu relazzjoni kemm mat-terminal operators li aħna naħdmu, imma hija wkoll importanti ħafna li nżommu relazzjoni ma' min qiegħed fil-gvern kif ukoll ma' dawk l-entitajiet kollha li jkunu anke fl-oppożizzjoni. Ir-relazzjoni li żomm il-Malta Dockers Union hija miftuħa sabiex iżomm rapport tajjeb ħafna mal-entitajiet kollha. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech stqar magħna li gvern ġdid nazzjonalista ser joffri serħan il-moħħ għal ħaddiema tax-xatt filwaqt li rringrazzjahom għax-xogħol siewi illi huma qegħdin jagħmlu. Llum kien hemm bżonn li niltaqa' ma' il-Malta Dockers Union li huma rappreżentanti tal-ħaddiema tax-xatt biex magħhom niddiskutu dwar kif dawn il-ħaddiema qegħdin joperaw imma wkoll dwar kif jistgħu jkomplu anke joperaw bil-kundizzjonijiet tax-xogħol illi għandhom. Aħna qegħdin nifhmu illi hemm anke diffikultajiet fuq livell anke Ewropew, allura tkellimna mill-qrib fuq kif nistgħu naffrontaw dawn id-diffikultajiet, kif qegħdin segwu mill-qrib anke biex nassiguraw illi fl-aħħar mill-aħħar l-ekonomija tal-pajjiż illi tiddependi minn kull settur tibqa' għaddejja l qudiem u tkompli anki tissaħħaħ. Bernard Grech fakkar kif Malta tiddependi ħafna fuq il-merkanzija u l-importazzjoni. Dan għall-fatt li gżira żgħira bħal Malta tiddependi fuq dan is-settur u gvern ġdid nazzjonalista ser jassigura li l-interessi tal-ħaddiema tax-xatt u tal-pajjiż ser jiġu mħarsa.